Fl-ewwel nofs ta' din is-sena Transport Malta ħarġet kważi 16,600 kontravenzjoni ta' traffiku b'aktar minn 2,000 minnhom inħarġu għal vetturi b'white plates. Dan ħareġ minn informazzjoni li ta' Transport Malta fi stqarrija fejn intqal l-awtorità komplet intensifika l-ħidma tagħha lejn aktar infurzar fit-toroq. Minn din l-informazzjoni ħareġ ukoll li f'dan il-perjodu kważi 600 vettura ġew ikkonfiskati, inkluż e-scooters. Dan fil-waqt li Transport Malta għenet kważi 5,000 vettura birmonk matul is-sena skolastika. Apparti minn hekk l-awtorità imponiet ukoll ħlasijiet amministrattivi fuq vetturi white plate li ammontaw għal aktar minn 3,000. F'din l-istqarrija l-kap eżekuttiv ta' Transport Malta Jonathan Borch qal li s-sigurtà fit-toroq hija priorità ewlenija. Intqal li Transport Malta tibqa' timpenja ruħha favur aktar sigurtà fit-toroq u twiegħat li tkompli bl-isforzi tagħha ta' infurzar matul is-sena.